Mużika, sfin u l-art u r-rikkezzi tal-Palazz tal-Gran Mastru innifsu. Hekk ser ikun ikkaratterizzat il-kunċert tal-President ta' Malta ta' din is-sena. Fis-Sala ta' Tron jew kif inhi magħrufa wkoll is-Sala tal-Gran Kunsill se jieħdu sehem 60 mużiċist li se jduqqu d-disa biċċiet ta' mużika klassika li ntażlet apposta mit-tim artistiku l-ġdid tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Sormast ovvjament li ntażel ukoll mit-tim artistiku ta' fama internazzjonali llum il-ġurnata Maestro Matteo Beltrami huwa Taljan, bravissimu, kellu xorti ħanajdu hekk anki aħna kellna xorti oħra li jista' jiġi dderiġi l-orkestra tagħna u ikonna dal-konċert. Mal-mużika din is-sena se jingħaqad l-element ta' sfin illi ħadet ħsiebu l-Jada Dance Company se tipproduċi 6 żifniet f'żoni differenti fil-palazz, biċċiet fil-kurituri, oħrajn fid-daħla u anke fis-sala l-ħamra u s-sala l-ħadra. Il-kostumi huma varjati u saru kollha lokalment. Kollox se jieħdu sehem 26 żeffien. Nistennew elementi klassiċi ħafna, għax il-mużika hija kollha klassika, però jiena użajt naqra koreografija li taqleb ukoll neoklassiku anke l-kontemporanju. Però aħna qegħdin grupp kbir, 16 żeffina kbar, u mbagħad kandi l-Jada Dance Junior li ma kollha teenagers, nisehom tfal bejta tal-11 u l-14 sena li kunu jagħmlu number wieħed minn dal-ispettaklu. Il-kunċert tal-President tas-sena l-ġdida se jixxandar il-ħadd fuq TVM fis-6:30 ta' filgħaxija.